Għawkom l-għura l-program taħna 12-3, soġġet nil-ħaseb zgur mandu bżon lebda introduzzjoni, soġġet li jiena nkun l-ewwel wieħed vera looking forward għalih huwa l-Malta Eurovision Song Contest. Minn hawn u ftit ieħor qed ngħidu fit-tlieta ta' frar issa ikollna dik is-serata tant mistennija fejn ikollna nistgħu ngħidu l-krem della krem tal-artisti ta' pajjiżna li jieħdu ħsem hekk biex jikkompetu biex wieħed minnhom jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision. U magħna llum kif qed nagħmlu kull ġimgħa issa għandna wieħed mill-kontestanti f'dan il-każ għandna grupp għandna boy band u għawet mill-lowell boy bands li l-ewwel ma nafx x'għax kien. Akkid era ħanni l-ewwel boy band li qed nipparteċipaw fil-Malta Eurovision Song Contest. Proset, kif intu għajt guys? Kif qed tħossukom bil-stress u bil-da. Coping. You're managing. Qabel ma nitkellem magħkom nixtieq li nuru l-video tagħkom il-telespettaturi tagħna jekk ma jimportax għalikom. Ejn raw dan il-video flimkien. Il-Malta Eurovision Song Contest qed jitwassal lilek bil-kollaborazzjoni ta' Hamilton Travel. 202 Jewelry, Esplora, Mafre MESV Life. We're not broken, we're not done. The world's a playground, and the night is young. We can run. Set Avenue Sky, really catchy song. I have to say, I really love that. Attilom ukoll waqt li bdejna nisimgħu il-kanzunetta tagħhom kemm jiena vera għandi soft spot għal boy bands vera jogħġbuni li tgħidilhom li jogħġbuni l-One Direction. Intom bħala grupp jogħġbukom ukoll il-boy bands nimmaġina. Eħe, naħseb jiena jogħġbuni għandi jgħidu hekk. Kif ġiet l-idea? Kif il-tqajtu? Kif il-grupp? L-idea kienet tiegħi għalhekk. Għalhekk jogħġbuni l-boy band u xtaq li dejjem naqgħad boy band. U konti kuntat jgħid li l-Glenn u koll li uħsibna l-mentor ta'na. Ok. U dejna nsibu l-membri. Kontu ta' fuq xulxin qabel? Jiena għu ta' sekondarja flimkien. U mal-pija tal-membri konna bħal speċi fl-istess skola tal-kant, allura niltaqgħu. Ġiet kuntat bin anyone li kuntat jgħidu għax kontu ta' fuq xulxin qabel? Le, kon Glenn kien jafhom. Ma Glenn kien jafna kollha. Għax qed tiddi li ħadd ma kuntat jagħlili għalhekk.
Proset il-lyrics u kolum vera catchy. Min kien responsabli li jikteb il-kanzunetta? Kienu l-kompozitur li huwa Swedish, Jonas Gladnikov, u għandna l-lyricist huwa Ingliż Matthew Kerr. Flimkien ma' Glenn Vella ħarġu bil-kanzunetta Weekend Run. Nsellmu l-Glenna u Eko Kolli u Koll kien reprezenta l-Malta u xek fil-Eurovision. Xit fissa li kom il-fat li jietom edin issa? Full Eurovision edin emmek, u għet minn finalisti, minn jaf kementom looking forward, nimmaġina. Għafna, u jħol ma li għalina saret realtà, fissens, minn dejjem xtaqna li, għaxan għaparti li għahna parti minn boy band, għahna solisti u koll. Għadura għaparti minn ek, għaspeċi minn dejjem kienet il-xawqa ta' n-parteċipaw fil Eurovision, u l-fat li issa saret realtà, tipo, Aħna biss maħna xedin erba biss, għedin sitta. Għedin sitta, yes. Ġifri manna, Joseph Refalo u Aidin Kassar. Ok, nisalmu l-għom l-għawek. Għazat, ma zaħtaw xaġi kunu maħna l-għom. Maħx, Karl, kif tħossok inti? Ġifri l-karra tijak pala soloist u karra tijak pala band? Niprofaw, l-amalga ma' wetnej li huma f'daqqa, imma l-esperienza tal-Malta Eurovision naħseb għall-ewwel darba. Meta tara l-preparamenti li hemm involut, l-exposure li hemm, kemm impress lokali, kemm impress barranija naħseb kieku l-ewwel darba waħdi kienet tkun tipo overwhelming l-esperjenza. Allura il-fatt li qegħdin naqsmu bejn sitta min-nies qed naqsmu enerġija pożittiva, enerġija tajba bejnietna, kulħadd jħossib dik ix-xi ħaġa bejnietna. Allura l-esperjenza tagħna għalkemm hija kompetizzjoni fl-aħħar mill-aħħar, imma nippruvaw nagħmluha fun kemm jista' jkun. Mela laħtu ġobkom il-kompetizjoni, ħajkolla nilabu il-kompetizjoni nilab ma' kull artist li tiġi għawek u naddikom mit-tortura li tridu taddu minna li tisimaw li li niħħamja, mux tekkan, mux inkanta, l-inqas niħħamja. Allura ħan netlokom tal-qajnija, kol kamentkom, tal-qajnijkom, għajhum ħalli nuri l-telespettaturi l-ewwel kanzunetta tagħna. U l-ewwel kanzunetta hija di. Jekk jogħġbok inġibu close-up tagħha, l-qajnijkom tiċċitjawx, jekk tiċċitjaw. Ok, tajt, jista tiftu għajnejkom issa. Mela, jina ħan ħamja din il-kanzunetta, il-telespettaturi ta' għana jafu li me din il-loba xlabni għaw kol l-sena l-ohra. U jintom t-taqtaw din il-kanzunetta. Jek fuj si ma kunx ħazin, fkol kom zonti k-7th member on the day. Inkun għavej da bħi. Ma kunx nistaw. Ma kunx nistaw. Għalla ħares. Mela. Alright, abba. Le. Le. Kolla fli ħażin mhux daqshekk imma ħanerġa' nipprova. Yes! L-għallum l-għallak il-għilek. Mela, waħda minn ta'kom ta' malajr qabel malal u għax il-ħin għawek dejjem jiġra wara jien qed nagħlaq għajnejja. Issa. Alright, nista' niftaħhom. Jekk għandna close-up tagħha nistgħu narawha issa. Tlaqna, niftehmu kollha flimkien kun sabiħa kieku wara. Għadni u pjaċin nismaħu, għadni u jiftit. Għafli mi diska, għu sejċi sima. Għamlet fed kbira l-istaj. Despacito! Grazie Matthew Barr, tullu l-mister li jistani ringrazzja uffiċjalment għoner. Guys, grazie ħafna tal-li kontu maħu. Vera ħad pjaċin li tajt maħu komand kom enerġija vera febranti ekku nafzgu li ħajkolkom esperienza tal-ġen u għat il-modi. Nawguralkom. Grazie immens. Ħanaddu għal-parti tal-studio tagħna fejn mill-ewwel irid nirringrazzja l-Matthew Barr tal-li jeni biex naqta din il-. Biex nafa jiena ben. Kont nafa, ma bej jgħidni u pjaċin nismaħħom u bej insejċi sema kanzunetta dik il-verità. Matthew, kif